Matul ix-xahar ta' Lulju mijiet ta' persuni fosthom familji u tfal gawdew wieħed mill-akbar spettakli naturali li jseħħu f'dan iż-żmien tas-sena fejn mijiet ta' ċief jinġabru fiq tajja taħt l-irdumijiet ta' taċenx manżul ix-xemx qabel jidħlu lura fil-bejtiet tagħhom f'dawn l-irdumijiet ta' għawdex. Ta' kull sena BirdLife Malta torganizza vjaġġi bid-dajsa lejn taċenx biex il-pubbliku jkun jista' jara mill-qrib lil dawn l-asafar tal-baħar li f'dan iż-żmien tas-sena jkun qed ibejtu fl-irdumijiet. F'taċenx wieħed isib l-akbar kolonja fejn ibejjed dan l-asfur fil-Gżejjer Maltin u propju minħabba f'dan din iż-żona hija klassifikata bħala Important Bird Area, protetta bħala sit Natura 2000 bl-isem ta' żona fil-baħar madwar Għawdex. Malta għandha 2% tal-popolazzjoni dinija ta' dan l-asfur tal-baħar bejn 3,000 u 4,000 par ta' ċief li madwar 1,000 minnhom ibejtu f'dawn l-inħawi. Dan l-asfur tal-baħar li jagħti fil-kannella b'żaq bajda u munqar isfar iqatta ħajtu fuq l-ilma u jersaq lejn l-art biss biex ibejjed. Iċ-ċief huwa magħruf għal mod kif matul l-istaġun tal-bejta jinġabar fi gruppi mdaqsa u jifforma dawk li jissejħu rafts fejn mijiet minn dawn l-asafar ikunu jistgħu jiġu osservati jittajru fuq wiċċ l-ilma jistennew li tinżel ix-xemx biex hekk kif jidlam jidħlu lura fuq il-bejta. Iċ-ċiefa tbid biss bajda waħda fis-sena u għalhekk huwa importanti li dan l-asfur jiġi mħares sew għax hekk din il-bajda tintilef tkompli tonqos il-popolazzjoni ta' dan l-asfur tal-baħar li huwa protett u klassifikat bħala vulnerabbli. Bħalissa BirdLife Malta għaddejja bi studju xjentifiku fuq asfur tal-baħar ieħor li jbejjed f'Malta u endemiku għall-Mediterran, il-Garnija. Il-proġett LifePen Puffinus li qed jaħdem biex itejjeb l-istatus ta' konservazzjoni ta' dan l-asfur li jinsab taħt teddida jindirizza żewġ sfidi partikolari li affaċċjaw dawn l-asafar matul ħajjithom: il-predazzjoni minn speċi mammiferi invażivi fuq l-art u l-qbid aċċidentali ta' dawn l-asafar f'tamir tas-sajd fuq il-baħar. BirdLife Malta tħeġġeġ lill-pubbliku jagħti sehmu biex jitnaqqas it-teddid li qed jaffaċċja t-tar tal-baħar billi ma jħallix skart fil-kampanja.